Waqt il-laqgħa speċjali tal-Kunsill Ewropew fi Brussell, il-mexxejja Ewropej qablu fuq is-sitt pakkett ta' sanzjonijiet kontra r-Russja. Dan il-pakkett jinkludi li jkunu inqataw madwar 90% tal-importazzjoni ta' prodotti taż-żejt mir-Russja sal-aħħar ta' din is-sena. Dan il-pakkett ta' sanzjonijiet fuq ir-Russja mill-Unjoni Ewropea jinkludi iż-żejt kollu li jiġi esportat bil-baħar, iżda se jżomm iż-żejt Russu li jasal permezz tal-pipeline. Dan il-qbil intlaħaq bejn il-mexxejja Ewropej waqt l-ewwel jum tas-summit li ħasem fih il-Prim Ministru Malti Robert Abela. F'messaġġ fuq Twitter minn Brussell, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-għaqda fl-Unjoni Ewropea tibqa' kruċjali għal paċi u l-istabbiltà fl-Ewropa. U nexxilna naslu għal ftehim u dak jawgura tajjeb ħafna għaliex ifisser li f'dawn l-aħħar xhur konna uniti u bqajna uniti anke f'mumenti diffiċli fejn kien hemm diverġenzi wkoll għaliex hija realtà daqstant ieħor li kull stat membru irid jipproteġi l-interessi speċifiċi tiegħu. Dan il-pjan mill-Kummissjoni Ewropea ilu li ġie ppreżentat ġimgħat u kien hemm numru ta' pajjiżi Ewropej li ma qablux ma' dan il-pakkett ta' sanzjonijiet minħabba li huma dipendenti fuq żejt Russu importat minn pipeline. F'dan il-kuntest intlaħaq ftehim li jkun hemm eżenzjonijiet temporani għal dawn il-pajjiżi. Min-naħa tiegħu fit-tmiem il-laqgħa, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-appell ta' pajjiżna huwa li s-sostenibilità tibqa' tiġi garantita. Fil-mument li jkun hemm il-paċi u nittamaw li jkun mill-aktar fis possibbli għalkemm hemmhekk ma jidhirx li hemm l-affarijiet ma jidhrux sbieħ wisq, imma xorta waħda s-sanzjonijiet se jkunu qegħdin idumu iżjed, u allura l-importanza tas-sostenibilità wkoll ta' dawn is-sanzjonijiet. Huwa qal li Malta se tiffoka fuq il-konnettività tal-Gżejjer Maltin b'mod aktar sieħ mal-infrastruttura tal-enerġija Ewropea sabiex pajjiżna igawdi mill-potenzjal sieħ tas-suq Ewropew. F'konferenza tal-aħbarijiet wara l-ewwel jum tal-laqgħa speċjali, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel qal li d-dinja kisba eċċezzjonali li ntlaħqet waqt mument ta' sfidi. This is a remarkable achievement by the European Council. I would like to thank all the colleagues who have participated in this meeting because we need political leadership in those extraordinary difficult times. Min-naħa tagħha, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen saħqet fuq l-importanza ta' dan il-ftehim f'dan il-Kunsill Ewropew. This is very important. Thanks to this, Council should now be able to finalize a ban on almost 90% of all Russian oil imports by the end of the year. This is an important step forward. The remaining 10% on these one, we will soon return to the issue of these remaining 10% pipeline oil. Min barra l-enerġija, dan is-sitt pakkett ta' sanzjonijiet fuq ir-Russja mill-Unjoni Ewropea jinkludi wkoll li jitneħħa l-akbar bank Russu, Sberbank, mis-sistema SWIFT.